Fis-Centenary Stadium f'Taqali, diversi membri parlamentari ħadu sehem fit-turnament tradizzjonali l-għada tal-miliet. Bris Listrina. Kompetittiv ħafna ma t-nirrealizza li ħarneqpa fil-politika mill-ewwel ħalli l-aspett sportiv. Ma naqadna l-lum iż-żewġ naħat, mhux dejjem naqblu vera, imma llum xi ħaġa sportiva għalan nazzjonali sabiħ li ten il-minu fil-batut. Is-sena l-oħra ma millniex ballun, ix-xewqa tagħna li din is-sena għamilna niskurjaw. Uskurjajna. Nibgħatu messaġġ pożittiv għaliex meta tiltaq hekk mhux dejjem bejn dawk l-erba' ħedan tal-Kamra tal-Parlament, bla dubju ta' xejn jiswina lilna ta' ġid u nibgħatu messaġġ pożittiv lill-poplu Malti wkoll. It-turnament kien organizzat mill-Laqda Ġurnalisti Sports. Apparti il-membri parlamentari ħaddu sehem bosta timijiet magħmula minn ġurnalisti sportivi u personalitajiet oħra li jaħdmu fix-xandir. Membri tal-MFA u referees minn Malta Football Referees Association. L-uffiċjal tal-Laqda Ġurnalisti Sports Mario Saliba jiftakar ċar kristall l-ewwel turnament li kien sar fl-istorja. Iddeċidejna li nibdew nagħmlu din il-logħba fil-Boxing Day, il-ġurnalisti kontra r-referees dak iż-żmien, u l-ewwel waħda kienet saret fin-1971 jien kont għad niżgħir. It-turnament rebħuh it-tim tal-MFA. U f'attività oħra li saret Bris Listrina kienet dik tal-Historic Motorcycles Club Malta li ċelebrat 35 sena mit-twaqqif tagħha. Aħna tradizzjoni tagħna li l-għada tal-miliet nagħmlu ġirja sabiħa tal-klabb jisimha l-Boxing Day Run. Il-klabb isir 35 sena u daw il-bibdejjem jikbru. Mal-grupp koppja żagħżugħa Julia u Ryan li rrakkuntaw kif iltaqgħu f'dan il-klabb. Dit terkeb il-motor ukoll ma kienet ġam dorri ovvjament. Eżatt, mal-papà jiena u man-nanni tiġifieri wkoll. Il-ġirja mill-membri tal-klabb tal-mutur intemmed b'donazzjoni għall-Istrina.